ma nistax norqod. U f'salib ma nistax norqod u l-imħadda mon ir-ross. F'din is-sikta ta' bħalissa qiegħed nisma' 100,000 ħoss. Hawn karozza ddur u kultant ħoss ta' mutur. Qed jaqbadni u ġieħ ta' ras bla ma jista' jiġi n-nas. Biex iżid mal-ħoss tat-triq, issa tfaċċaw kol werzieq. Il-kelb l-iswed ta' Amanda jaqbad jimbaħ mill-veranda u l-qattus ta' Mark Saliba qed inewwaħ bit-tweġiba. Issa bdew it-tokki tqal tal-arloġġ kbir tal-kampnar li bħal donnu hekk binkejja qed idoqqhom ġew idnejja. U biex taqgħet il-bawxata, il-grandfather clock fl-intrata ħalli jkompli jżid mal-ġen qed idoq li tal-Big Ben. U hekk jien mifluġ tellif ninfexx notti n-naċ u l-ħrief. 50, 100, 200, istra kollu għal xejn. Taqqu l-erba minnu fih. U issa donnu qam ir-riħ qed jisaffar b'vuċi rqieqa waqt li jred lil bieb u t-tieqa. F'salt għajnejja qed jitqalu u kull ħoss bħal dab fix-xejn. Isa fl-aħħar, xi ħlewwa, in-nas qed inħossu ġej. Imma f'daqqa nqum maħsud blajta kbira ta'